Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Meta nkun naraw bix-xewk mulej Ġesu, waqqgħu kaċċajt b'diversi modi. Għatina l-grazzja li aħna nħobbuk u qatt ma nwaqqgħu kaċċajt bid-dnub tagħna. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Għatina grazzja nitolbuk mulej Ġesu li tbatija fil-ħajja tagħna narfu li nistgħu naqduha ma' tbatija tiegħek u bekk isservi bħala talba għal konverżjonijiet. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj.
Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.